B'investiment ta' 8 miljun euro ġi inawgurat il-bejt ta' dar il-Mediterrana l-Konferenzi fil-Belt Valletta. Aktar minn nofs il-fondi l-intużaw għal dan il-proġett kienu finanzjati minn fondi Ewropej. Dan il-bejt jikkonsisti f'żona ta' 1100 metru kwadru. Minn barra x-xogħol ta' tisbieħ u rinnovar tal-bejt, inkluż ma' dan l-investiment, hemm il-Mużew Virtwali li ġi mniedi ftit tal-ġimgħat ilu. L-installazzjoni tal-arja kondizzjonata u teknoloġiji ġodda fil-qasam tal-konferenzi fil-binja ta' dar il-Mediterran fost l-oħrajn. Il-kap eżekuttiv dar il-Mediterran Pierre Fenech qal li dan huwa proġett importanti għall-industrija tat-turiżmu. Mod partikolari fejn jidħol is-settur tal-avvenimenti u tal-konferenzi. Nkun qed noffru prodott uniku fejn għandek post fejn tagħmel event fuq barra, kif ukoll għandek backup li huwa tal-istess size fuq ġewwa. Il-Ministru għat-Turiżmu Ġulja Farrugia Portelli fisret dan il-proġett bħala wieħed bilanċjat fejn sar ir-restawr u ġie modernizzat il-post. Dan huwa proġett ta' 7 miljun euro mill-Ministeru għat-Turiżmu li lantija huwa li jkompli tejjeb il-prodott turistiku u li joffri pjattaforma differenti fosthom għall-konferenzi internazzjonali li jiġu f'pajjiżna. Li hemm sabiħ f'dan il-proġett li anke l-UNESCO ddeskrivit dan għall-proġett bħala best practice anke għall-mod ta' kif bilanċajna r-restawr li sar mal-kumplament tal-modernizzar li sar fih. Minnaħa tiegħu is-segretarju parlamentari responsabbli mill-fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-ant dan il-proġett huwa li nibnu fuq il-wirt storiku ta' pajjiżna biex b'hekk jissaħħaħ il-prodott turistiku Malti. Proġett illi sar permezz ta' kofinanzjament minn fondi tal-Unjoni Ewropea fis-somma ta' 4.2 miljun euro. Dan huwa proġett illi se jkompli jisaħħaħ il-prodott turistiku ta' pajjiżna kif ukoll se jkompli jsebbaħ wieħed mill-isbaħ postijiet il-Mediterranean Conference Center fil-waqt li jkompli jżid numru ta' faċilitajiet li huma importanti ħafna ħalli f'pajjiżna mhux biss inkomplu nħarsu l-wirt nazzjonali ta' pajjiżna iżda wkoll inkomplu inżidu l-faċilitajiet turistiċi ta' pajjiżna. Kenneth Spiteri, chairman ta' dar il-Mediterran, irringrazzja lil daw kollha li b'xi mod jew ieħor taw is-sem tagħhom biex dan il-proġett seta' jitwettaq. Preżenti kien hemm ukoll is-sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit.